Irridu nisimgħu, nifmu u nejnu b'kull mezz li laqdiet non-governattivi b'qafas regolatorju aktar b'saħħtu skont is-setturi li jirrappreżentaw. Impenn qawwi mill-Partit Nazzjonalista biex il-ħidma ta' dawn laqdiet tkun faċilitata. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqa virtwali ma' 14 l-NGO fid-dawl tal-isfidi li anke huma qed jiffaċċjaw kawża tal-pandemija tal-coronavirus. U qal li ma jistax ikun li l-NGOs qed ikollhom jaħlu ħafna minn ħinhom biex jaraw li jkollhom ir-riżorsi meħtieġa. Dan anke fid-dawl tal-ispejjeż li żdiedulhom u nuqqas ta' dħul li qed ikollhom jiffaċċjaw minħabba li lanqas jistgħu jagħmlu attivitajiet ta' ġbir ta' fondi. Fost il-parteċipanti spikkat il-karba li s'issa l-gvern għadu ma inkluda lil ħadd minnhom fl-iskemi ta' għajnuna li qed jagħti. U dan minkejja li bejnietom l-NGOs impjegaw 5,244 impjegat flimkien mal-eluf ta' voluntieri oħrajn li jagħtu sehemhom. Fl-ewwel minn sensiela tal-laqat ma' dawn l-organizzazzjonijiet, Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista irid joħloq pjattaforma biex jissaħħaħ il-pedament finanzjarju fil-waqt li joħloq katina ħalli dawn ikunu f'armonija bejnietom u ħidmietom tkun iffaċilitata. Minnaħa tiegħu iċ-chairperson tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Robert Farrugia qal li l-Kunsill jilqa' b'ottimizmu l-pass tal-Partit Nazzjonalista biex l-NGOs ikunu jistgħu jaħdmu aktar flimkien. Kien għalhekk li faħru l-pass ta' konsultazzjoni li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista b'laqgħat bħal din. Fost dawk li parteċipaw kien hemm ukoll il-President Emeritus ta' Malta Mary Louise Colejro Preka bħala rappreżentanta ta' waħda mill-NGOs li faħret l-impenn ta' kulħadd biex ir-riżorsi jingħaqdu jissaħħu. Għal din l-ewwel laqgħa minn sensiela ppjanata għal futur qrib, ikkoordinata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għal volontarjat Robert Kutajjar, ipparteċipaw laqdiet Kresh, Caritas Malta, Fondazzjoni Nazzaret, l-Assoċjazzjoni tal-NGOs Fawdex, Oasi, Osanna Pija, Mamma Margherita, Fondazzjoni Suret il-Bniedem, Fondazzjoni Richmond, Dar tal-Providenza, Dar Merħba Bik, Fondazzjoni Sebħ, Fondazzjoni Xanantid u l-Kunsill Nazzjonali tal-NGOs. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għal ħidma fil-Parlament David Aġus, is-Segretarju Ġenerali Francis Hamid Dimek u d-deputati Claudette Buttigieg, Ivan Bartolo, Maria De Guara u Chris Said.